Min għandu messaġġi wassal għandu jwasslu billi jitkellem għax il-gvern huwa wieħed li jisma'. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien intervistat fuq One Radio. Dan huwa gvern li meta jkun qed jitkellem u tkellmu lura, jieqaf, jisma' u mbagħad jgħidu dak li għandek li għandu jgħid. U les li jiftaħ konverzazzjoni. Dan huwa fil-verità it-tip ta' gvern li jridu l-Maltin u l-Awċin. Fil-jum tal-inawgurazzjoni tal-proġett tal-Interconnector, il-Prim Ministru fisser kif kien dan il-gvern l-implementa l-proġett. U wara li taħt amministrazzjoni preċedenti waqalura, issa qiegħed jaħdem. Sammejna l-konvenju li kien hemmhekk. Badna l-pjanti u ċaqlaqnihom biex ma nibnux minn fejn tgħaddi triq. U ġibna l-permessi, bdejna nibnu u spiċċajna l-bini. Dak li għamilna. Issa allura tagħmlu l-proġett. Il-proġett beda fi żmien u nħaseb fi żmien gvern nazzjonalista u jien m'għandix problema li dik ngħidha, imma wettaqnieh, wettqu dan il-gvern kien waqa' sentejn lura u wettaqnieh. Tkellem ukoll dwar l-iskandlu Tawdex u kif Simon Busuttil baqa' sal-aħħar jaħrab milli jwieġeb. Fuq l-aġenda tal-Prim Ministru kien hemm ukoll id-diversi investimenti li qegħdin isiru f'pajjiżna. Investimenti li mhux qed isiru biss fil-qasam ekonomiku, iżda anke f'dak soċjali fejn illum Malta hija fuq ta' quddiem net fejn jidħlu drittijiet ċivili. Dawn huma l-kol affarijiet li jnislu sens ta' ottimiżmu, it-tema magħżula għal din il-kampanja elettorali. Kollox perfett? Le. Għatfadal nis qiegħda, għatfadal nis bil-prekarjat, għatfadal pensjonanti li ma jilaħqux mal-ħajja, għatfadal nis foqra. Iżda, il-verità hi u nemmen li din hija mistoqsija kruċjali li meta n-nies issaqsihom jekk il-pajjiż jew kux huma mhux aħjar minn kif kienu sentejn ilu, jwieġbu li kemm il-pajjiż kif ukoll huma jinsabu aħjar milli kienu sentejn ilu.